L-Aġenzija Identità mill-ġdid tenniet kif tieħu bis-serjetà kwalunkwe allegazzjoni, dubju jew rapport li jasal għall-attenzjoni tagħha u dan speċjalment fid-dawl ta' rapporti li ħarġu f'midja lokali. Fi stqarrija l-Aġenzija fakret kienet qalet ix-xahar li għadda brabta ma' allegazzjonijiet minn Net News li kienu nħarġu eluf ta' karti tal-identità lil barranin li kienu f'pajjiżna b'mod irregolari. Għamlet ċara wkoll li l-karti tal-identità jinħarġu biss lil persuni li għandhom nazzjonalità Maltija. Min barra hekk irreaġixxiet brabta wkoll ma' dikjarazzjoni li jagħmel l-eks deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li wkoll talab għal inkjesta maġisterjali dwar l-istess suġġett. Identità mhux biss spjegat kif saħħet l-istrutturi ta' diligenza u konformità tagħha, iżda kull meta jsiru allegazzjonijiet mill-aktar serji tikkopera b'mod sħiħ ma' kwalunkwe investigazzjoni kif qed isir attwalment mal-Korp tal-Pulizija. Qalet li kif għamlet fl-modi tibqa' kommessa li tagħmel il-verifiki u l-investigazzjonijiet neċessarji skont kif tippermettila l-liġi. Fil-fatt l-Aġenzija fakret li wara investigazzjoni interna mit-taqsija tal-Compliance u l-Expatriates Unit għaddiet informazzjoni inkluż il-provi kollha misjuba dwar xi individwi lil korp tal-Pulizija biex tkompli bl-investigazzjonijiet u tieħu kwalunkwe azzjoni neċessarja skont il-liġi. Sostniet bl-aktar mod skiet li ma tittollera l-ebda forma ta' abbuż isir minn min isir u riaffermat li tilqa' kull investigazzjoni neċessarja u se tkompli tikkopera mal-Pulizija bilan li ma jittebbax isem l-Aġenzija.